Il-Fond Monetarju Internazzjonali huwa l-aħħar minn sensiela ta' istituzzjonijiet internazzjonali illi kummentaw b'mod pożittiv dwar il-qagħda ekonomika ta' pajjiżna. Wara li fl-aħħar ġimgħat intbagħtu għatta esperti bilan li jistħarġu dwar dan, l-IMF ippubblika l-konklużjonijiet tiegħu. L-ewwel konklużjoni kienet dik li Malta qed tiffaċċja l-kriżi globali b'mod tajjeb ħafna fejn it-tkabbir ekonomiku huwa wieħed mill-ogħla fiż-żona euro u l-qatt huwa f'livelli storikament baxxi. Fuq kollox jingħad li għas-sentejn li ġejjin Malta mistenni jibqa' jkollha ekonomija b'saħħitha. Dan grazzi għall-investiment fatt ta' proġetti u l-konsum privat, konsum li huwa xprunat minn titjib fil-pagi u żieda fl-impjiegi. L-esperti tal-IMF qalu wkoll li l-Gvern għandu jieħu l-opportunità tas-saħħa ekonomika li għandu l-pajjiż u jissokta b'riformi importanti. Fosthom id-dejn nazzjonali, is-saħħa u l-pensjonijiet. Żidu wkoll li l-Gvern għandu jkompli bir-riformi fl-Malta, spjegaw kif meta dan l-istrutturar ikun lest se jissaħħu l-finanzi pubbliċi u jassiguraw il-prezzijiet orħos tal-enerġija. Fi stqarrija l-Gvern laqa l-apprezzament li wriet id-delegazzjoni tal-IMF għall-aġenda ta' riforma f'pajjiżna, b'mod partikolari fil-qasam tax-xogħol, il-governanza tal-finanzi pubbliċi u anke s-sistema ġudizzjarja. Il-Gvern fisser kif dan ir-rapport huwa indikazzjoni oħra li qegħdin fit-triq it-tajba.